kollox. Jekk bniedem għandu l-informazzjoni, imbagħad ħallih jagħmel l-għażla. Kellimna miljon darba jiena wint, għalfejn jiena għax ma ħax pereżempju injection partikolari ma nistax imur ir-restorant jew il-ġim. Għallimni għajd li tista' tmut jekk jabdek dak il-virus. Imma jekk tmur mhux tgħid li issakkar ġewwa jew dal-affarijiet. Mela ma nistgħux imbagħad anke fejn jidħol dal-proċess ngħidu le inti tagħmel ħażin jekk tmur jew tagħmel ħażin jekk ma tmurx. Tagħmel ħażin jekk tagħmilha Turkija, tagħmel tajb jekk tagħmilha Malta. Tieħ l-informazzjoni bniedem u rieħ il-fatti ħallih jiffirma għax hu stess ħajjiffirma li da jista' jkun kif msiken ġalhom dawk is-sinjuri. Semmejt xi ħaġa ta' urih il-fatti. Urih il-fatti, urih l-informazzjoni, tkellem mat-tobba kif qalu tajjeb minn da. Imma tagħmel inti. Jiena ngħid oħra, fis-settur tiegħi aħna nippruvaw illi meta għandna problema meta għandna mostru, nippruvaw noqtluh meta l-mostru għadu żgħir. Mela l-ideali tas-sema huwa li aħna nindirizzaw il-problema qabel ma nsiru obeżi. L-ideali mela kif qal tajjeb Mark indew minn tfal. Proset lill-gvern li anke qed jagħmel dal proġett pilota ħajpruvaw idaħlu nofsija kull jum eżerċizzju semmew għadilek fil-budget. Tellaw 300 euro minn 100 fis-sena għat-tfal li jixtiequ jibgħatuhom xi sports. Proset. Imma apparti l-affarijiet nitfawlhom il-flus, irridu nitfawlhom l-edukazzjoni. Li t-tifel tieħx platros daqs dinja u qabel ma jlestih ma jqux bil-qiegħda, it-tifel tieħ ftit. Ħalli jidra jikol ftit. U intela jekk għadu ma ntelihx tisroħ toħra ħalli jkoll daqsxejn iktar. Imma ma rridux indarruhom mhux għandek il-birthday issa nieħduk dak ir-restorant tal-clown jew tal-king. U jekk ħatamel hekk imma titqabbilha mal-eżerċizzju li biżejjed eżerċizzju li dawk il-kaloriji ħraqthom. Dik waħda, imma jiena l-inkwitani huwa da Mark, ma nistax nassoċja ċelebrazzjoni ma ħammur nikolli imbarazz. Jew kastik ma nibatekx il-futbol. Ma nibatekx il-futbol kastik. Jekk inti għandek problema ta' behavior, l-aktar li għandek bżonn huwa l-isport biex tiżvoga, tistrieħ u tagħmilha ma' tfal. Mela allura għandna bżonn aktar edukazzjoni. L-aħħar telefonata. Proset iva, edukazzjoni hija Nsemmu li kien ħammorru nsajru aħna. Hello.